it-tisħiħ tas-settur marittimu, turiżmu ta' kwalità, il-kriżi tal-proprjetà, spiża kapitali għaqlija, il-kwistjoni tal-VAT fis-settur tal-catering, il-viżjoni fit-tul u logistics hub ċentrali. Dawn kienu wħud mis-suġġetti li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg iddiskuta matul laqgħa li kellu l-ħamis mara nofsinhar mal-Malta Employers li preżentaw id-dokumenta qabel il-budget lill-Partit Nazzjonalista. Matul din il-laqgħa Alex Borg saħaq fuq il-bżonn li jiġu indirizzati l-prezzijiet tal-proprjetà u dan jista' jsir billi fost l-oħrajn inċentivaw li flok jixtru appartamenti ġodda jixtru postijiet li nżammu vakanti għal snin u jkunu immodernizzati. Apparti minn hekk huwa qal ukoll li se jkompli jimbotta l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li l-VAT fil-catering tinżel għal 7% minn flok 18%. Alex Borg spjega li b'din il-proposta s-settur tal-privat ikun jista' jinvesti fil-kwalità dan fil-waqt li saħaq fuq l-importanza li pajjiżna jimxi lejn turiżmu ta' kwalità flok tal-kwantità. Kienet laqa produttiva ħafna, laqa pożittiva fejn ukoll der biċ-ċar il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista hija propju simili ħafna tal-viżjoni ta' diversi msieħba fosthom l-MEA u għalhekk turi wkoll il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista hija intaċ u tħoss il-polt tar-realtajiet hemm barra. Tkellimna fuq diversi issues, fuq ovvjament il-pjan ekonomiku illi għandu anke l-Partit Nazzjonalista għal Malta, fuq is-settur marittimu, fuq is-settur tal-ħaddiema u tal-impjiegi, fuq is-settur tal-kwalità tal-ħajja, fuq is-settur tal-ambjent, għaliex fl-aħħar mill-aħħar ukoll l-ambjent ukoll jaffettwa l-ekonomija ta' pajjiżna u tkellimna wkoll fuq diversi niċeġ ekonomiċi ġodda illi nistgħu nħarsu. Minnaħa tagħha l-Malta Employers spjegat li t-trasformazzjoni tibda mill-edukazzjoni u l-ħiliet. Dan apparti li saħqet fuq il-bżonn li ssir diskussjoni qabel ma jsiru ċertu wedid fil-pubbliku. Apparti minn hekk ipproponiet ukoll li jsir studju ta' carrying capacity brabta mat-turiżmu kif qed tiġi utilizzata l-art f'pajjiżna u l-pis li qed tesperjenza l-infrastruttura għaliex dawn id-diffikultajiet qed iħallu impatt negattiv fuq il-kwalità tal-ħajja. F'kummenti ma' Net News il-President tal-Malta Employers Ivan Refalo irrimarka b'sodisfazzjon fuq il-fatt li l-proposti tal-assoċjazzjoni huma simili ta' dawk li qed jisħaq fuqhom il-Partit Nazzjonalista. Ninnotaw b'sodisfazzjon il-mod kif il-kommenti tagħna u l-proposti tagħna ġew mill-qowwa u inħarsu l-qoddim biżjed kooperazzjoni u diskussjoni għal futur fejn jista' jkollna proposti validi jew suġġerimenti oħra li rridu min jismana. Finalment aħna nfittxu il-ġid mhux tas-settur privat biss, il-ġid tal-pajjiż. Giulia Falzon għal Net News.